jisim nġan Louis Vella, li naħdem bħala Learning Support Assistant għadaw l-ħar 4 snin u ħadem kem fil-primarja u kem fil-sekondarja. Bazzikament nistennu l-student jasal l-skola, nifollow jew il-xedjul tal-timetable għal-lezzjonijiet u għal-ħinijiet tal-break. Meta jkollu problema l-student, jisib diffikultajiet nadattaw l-xogħol ta' posta għalih. Waħda mill-iktar sfidi hija li ġie l-student jegħleb il-barriera li jkun hemm bejnu u bejn l-sfidi li jkun hemm. Huwa importanti li ssib is-sistema partikolari għax kull student huwa differenti minn ieħor u tipprova ddaħħal il-mentalità li iva jiena kapaċi jiena nista' nasal hemmhekk. L-iktar ħaġa li tieni soddisfazzjon lili hija meta nara l-student jiġbeħġaru lil l-iskola u għall-qalbu u meta jagħmel xi tip ta' progress il-qudiem. Wieħed għandu jifhem u josserva il-kapaċitajiet u d-difkultajiet tal-student biex minn hemmhekk jkun jista' jippjana u jiffaċilita t-talim tal-student.